kalċim taqqab btir tarma tan-nar, slaleb maqsuma u iżjed. Dawn parti minn wirja żgħira imma effettiva li qed iddur id-dinja, dik ta' oġġetti desakrati mill-Iraq, oġġetti mkissra mill-qerda tal-ISIS. Stephen Aksisa, direttur nazzjonali tal-Aid to the Church in Need f'Malta, spjegalna li fl-Iraq u s-Sirja l-ISIS ħallew ħerba sħiħa, devastazzjoni. ISIS li minħabba fihom eluf tilfu ħajjithom u eluf oħrajn spiċċaw orfni jew bla saqaf fuq rashom. Daw in-nies innoċenti ġew maħruġa letteralment minn ġo darhom, ġew ta' fuqhom senduqhom, ħafna minnhom kellhom jaħarbu, sintendi sew mill-pajjiż kif ukoll mill-villaġġ tagħhom. Għaldaqstant, l-Aid to the Church in Need, ACN, għamlu mezz li jgħinuhom. Permezz ta' porta cabins biex joqogħdu fihom, permezz ta' anki skejjel li bnejnielhom li huma magħmulin mill-porta cabins ukoll fejn għandna 8 skejjel illum ġew Erbil u Ankawa qed nitkellmu 25 km l-bogħod minn Musul. Illum ġewwa l-Iraq biss qed nagħmlu mal-1000 food basket. Food basket huwa basket bil-affarijiet l-iktar bażiċi essenzjali bħal żejt, ross u affarijiet pont ta' żejt, affarijiet tal-preserv li daw dal-basket familja tista' tgħaddi għal bejn u ieħor 3-4 ġimgħat. Fis-Sirja, f'Aleppo, ukoll ma jonqsux l-inizjattivi. Għandna kċin hemmhekk fejn insajru mal-10,000 ikla kuljum fis-satej ta' wara l-offsinar jiġu n-nies biex jiġbru l-ikel. Għaliex la għandhom biex flus biex jixtru, la għandhom fejn jisajru u laqqas għandhom xi jsajru. Għandna wkoll illum għal 4,000 tifel u tifla ġewwa Aleppo li laqqas isimhom ma nafu aħna għaliex dawn huma tfal li l-ġenituri tagħhom mietu, biċċa minnhom kienu tal-ġihadisti, tfal tal-ġihadisti li spiċċaw barra t-triq, m'għandhomx min jħossibhom jew inkella ġew xi refugee camp. Tenna li però bosta qatt għandhom it-tama, bħal tfajla ta' 18-il sena li spiċċat orfni u tieħu ħsieb liż-żewġ ħuta żgħar. U dinha waħda mill-mistoqsijiet li jiena saqsejt kienet qaltilha isma' do you have hope għandek tama? U daret fuqi qalt li I am a Christian. I have hope in Jesus Christ. Li ħallitni bla kliem. Għaldaqstant din il-wirja ta' oġġetti desakrati li wara l-Korea t'isfel issa qiegħda f'pajjiżna tintwera fil-Knisja tal-Bon Pastur f'Ħalbalzan u wara tmur lejn Spanja. Taraw affarijiet oġġetti mkissrin li huma affarijiet li forsi tgħid li ma jiswew xejn, però wara daw l-oġġetti hemm storja warahom, hemm poplu warahom u hemm twemmin ta' poplu warajh. Storja ta' poplu li għadda minn atroċitajiet u diffikultajiet tremendi u li din il-wirja trid toħloq kuxjenza dwarhom biex in-nies tkun konxja ta' dan u tiftakar f'dawn in-nies fit-talb tagħha.